Mela, Inter 2 Villarreal 4. Ma tantx biex tgħid illum. Labna wirja mill-iktar disappuntanti. Iva konna qed nilagħbu falqa tal-patatax, ikolli nistqar li naħseb il-grawn ta' Poċċegrasso kien aħjar imma ma tantx hemm punti pożittivi x'wieħed jista' jiġbor minn din il-logħba, ħanejdu hekk. Speċjalment fid-difiża l-affarijiet ma ġbuni xejn illum, konna weak ħafna. Fil-fatt saru ħafna żbalji difensivi wkoll mingħand it-tlieta illi suppost huma t-titolorissimi. Skriniar ukoll kien naqra diżappuntanti llum kien hemm fil-fatt gowl minnhom ta' Pedrassa illi ħarbilhom id-difiża, jiġifieri meta tqis illi l-ġimgħa d-dieħla rridu nibdew il-kampjonat, naħseb illi Xmun Inzaghi għandu ħafna fuq jewden il-ġimgħa. U ikolli nistqar magħkom illi dak illi kont qed nibża minnu illi minix kuntent bid-difiża għadu hemm. Ma jfissirx però li ma kenniex punti pożittivi minn din logħba. Gosens illi ħafna qalu spiċċa għax kellu injury, illum ta' assist perfett għal gowl ta' Big Rom illi ħadd pjaċir li rajt il-gowl ta' Lukaku llum. It-tieni gowl u mbagħad ġie wkoll fotokopja tal-ewwel gowl li għamilna, biss l-interpreti kienu differenti. Fejn din id-darba kellna lil Di Marco illi meta jilgħab f'postu bħala wingback xellug jkun iżjed effettiv. Ta' cross tajjeb illi D'Ambrosio tefa' ġewwa, D'Ambrosio skort il-gof tal-pre-season. Jiġifieri ngħidu hekk. Naħseb kien wieħed minn dawk il-players li kellu pre-season pożittiv. Għażlan illum b'tajjeb fin-nuqqas ta' Brozovic, personalità kienet isejjaħ il-ballun, Volderi kien wieħed mill-ftit illi llejla ħansalva. Biss ifhimni. Mhumiex affarijiet sbieħ, forsi tgħiduli friendlies, iva friendlies. Iva wkoll il-fatt illi meta nitilfu l-friendlies kellna xi snin fejn tlifna l-friendlies u sbaħna l-kampjonat, imma hemm naqra fuq x'taw taħseb dil-ġimgħa u tirrifletti. Issa ifhimni, ġimgħa d-dieħla jibda l-kampjonat, jiġifieri il-logħb u l-kumedji u irid jintemm għax issa ħanibdew dik il-fażi fejn kull punt jgħod, ma tistax tfalli punti, ma tistax tiddardar għaliex issa ovvjament tibda t-tellieqa mal-vari Juventus, Roma u Milan fost oħrajn għal-rebħ ta' kampjonat illi anke skont diversi ħwienet tal-imħatri fosthom jabet l-Inter qegħdin meqjusa bħala l-favoriti, ma meta tara l-wirja illi rajna illum hemm ftit fuq ix tinkwieta. Naħseb li dak li kelli xi ngħid illum għedtu infakkarkom li jekk ilħaqtu l-video minn issa dan dalwaqt ser ikun fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn fost l-oħrajn ukoll għamil diversi videologs passati tal-lob tal-Inter, tal-Formula 1, tal-programmi kollha li għamilna
inkluż il-programm l-ewwel wieħed mis-sensiela botta u risposta, il-programm ta' diskussjoni tal-ħames filgħaxija li issa rġajna bdejna nhar il-ħames li ġej, ħames li tkellimna fuq il-futbol Ingliż, ħames li ġej se jkollna l-preview tal-futbol Taljan qed nikkonfermu wkoll il-mistednin. L-appuntamenti fil-fatt issa l-video li se jkun propju nhar il-ħames li ġej bil-programm botta u risposta. Bil-bqija nerġa' ntenni dak li qed difiża inkwetanti Lukaku, Asllani u Di Marco u Gosens okej. Nisperaw li sa l-ġimgħa d-dieħla l-affarijiet jilħqu wkoll jitranġaw. Il-lejli tajb il kulħadd ħudu ħsieb u forza Inter bħal dejjem.